Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes żar proġett ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali fil-Mellieħa li se jipprovdi residenzi moderni għall-komunità. Dan il-proġett li qed isir mill-Awtorità tad-Djar b'kollaborazzjoni mal-Housing Project Solutions Limited jinkludi 8 units residenzjali b'żewġ appartamenti kull solar iddisinjati biex ikunu komdi u aċċessibbli għal familji u individwi b'ħtiġijiet differenti. L-investiment totali mistenni ammont tal madwar 851,000 euro f'impenn mill-Gvern li fi kliem il-Ministru responsabbli juri l-impenn nazzjonali favur residenzi siguri u ta' kwalità li jippermettu lill-familji jkollhom aktar stabilità u dinjità. Minkejja wkoll li ħadd ieħor jagħmel b'satin fir-roti aħna ħanibqgħu għaddejjin ukoll bi proġetti bħal dawn. Proġetti li jsaħħu l-istok tal-Awtorità Djar ħankunu qegħdin mhux biss intemmu proġetti oħrajn li diġà huma mibdija bilan li wkoll nilħqu l-għanijiet tagħna li wettqu anke l-wedi li nkonna minnha li nkomplu nsaħħu l-istok tal-akkomodazzjoni soċjali imma għandna diversi lokalitajiet oħra li se nkunu qegħdin nvaraw proġetti oħrajn bilan li nilħqu wkoll il-miri li ngħinu aktar nies vulnerabbli. Galdes stenna li dan hu wieħed minn diversi proġetti simili madwar il-pajjiż biex il-komunitajiet ikollhom iżjed akkomodazzjonijiet li jkunu affordabbli, moderni u inklusivi.